Tkompli d-diskussjoni dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili. L-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna aktar kmieni din il-ġimgħa qal li jittama li fid-dibattitu tal-Unjoni Ċivili il-membri tal-Parlament jingħataw vot liberu u sigriet meta jkunu se jtfu l-vot tagħhom fuq din il-liġi. Madankollu mhux possibbli li l-membri parlamentari jieħdu vot sigriet fuq din il-liġi. Fil-fatt il-proċedura parlamentari Maltija ma tippermettix li jsir dan. Fl-1994 kienet saret talba l-vot sigrit fil-Parlament. Iżda l-Speaker ta' dak iż-żmien Lawrence Gonzi kien ta' ruling li fih spjega li minħabba li fis-sistema parlamentari tagħna mill-vot deċisiv tal-Speaker ma jistax jittieħed vot sigrit. Dwar dan One News ħar reazzjoni tal-avukat Alex Xiberras fejn qal li kull membru parlamentari jrid jagħmel il-vot tiegħu pubbliku għax qed jirrappreżenta l-poplu Malti wawċi. Il-Parlament jagħmel biex jirrappreżenta lill-poplu ġenerali u mhux hija rappreżentanza ta' il-membru parlamentari individwali u għal daqstant kull membru parlamentari jrid jagħmel pubbliku l-vot tiegħu, in-rappreżentanza tal-poplu li hu qed jirrappreżenta għax il-vot ma jappartjenix lill-membru parlamentari waħdu. Alex Xiberras żied jgħid li dwar din il-liġi qed nitkellmu fuq drittijiet tal-minoranza. U kif ukoll dwar il-fatt li ġa hemm mandat ċar mill-poplu tant li kienet ixu antla ħafna anka waqt il-kampanja elettorali, iktar u iktar m'għandux qatt ikun ikkontemplat vot sigriet. Kemm ukoll huwa impossibbli legalment li jkun hemm vot sigriet. Dwar dan One News ħar reazzjoni tal-wibs tal-partiti politiċi. Il-wib tal-grupp parlamentari tal-Partit Laburista Carmelo Abela qal li għalkemm fil-Parlament ma jistax jittieħed vot sigriet, jemmen li l-poplu Malti għandu jkollu kull dritt ikun jaf kif ivvutaw il-membri parlamentari. U nemmen li l-ebda membru parlamentari m'għandu jkollu vot sigriet għax fl-aħħar mill-aħħar. Aħna elettim il-poplu, il-poplu għandu jkun jaf kif qed niddeċiedu u min u xiex qed niddeċiedu ġifieri. Allura tajb li jkunu voti miftuħa. Min-naħa tiegħu il-wib tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista David Aġus qal li l-vot tiegħu fil-Parlament se jirrifletti l-mandat li bih eleġġew il-kostitwenti. Madankollu jsostni li se jkun qed jimxi mad-deċiżjoni li tittieħed fil-grupp parlamentari nazzjonalista. Hija li jiena m'għandi l-ebda bżonn tal-ebda vot sigriet biex niddeċiedi u nitkellem u dak li nagħmel fil-Parlament jiena nemmen li għandi nagħti rendi kont lill-kostituenti li eleġġew. Però ovvjament jiena parti minn grupp parlamentari u ovvjament imbagħad nitkellem fil-grupp parlamentari u d-deċiżjoni mbagħad tal-grupp parlamentari torbot fil-grupp parlamentari sħiħ. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet taċċifhem li kienet favur il-liġi tal-Unjoni Ċivili u għaldaqstant kienet se tivvota favur din il-liġi. Iżda l-kap tal-Oppożizzjoni riċentament biddel il-verżjoni u qal l-Oppożizzjoni se tressa oġġezzjonijiet għal-liġi tal-Unjoni Ċivili.